Issa li uffiċjalment ġiet varata l-kampanja elettorali min-naħa tal-Partit Soċjalista Ewropew, x'ser tkun il-priorità tal-Grupp Soċjalista fiħdan il-Parlament Ewropew, il-priorità politika? Il-manifest elettorali tal-PES, jiġifieri il-Partit Soċjalista, qed jara ħafna id-dimensjoni soċjali. Jien naħseb dik hija l-aktar ħaġa importanti li fih. L-Ewropa għamlet suċċess fil-qasam ekonomiku aktar minn oqsma oħrajn. Imma l-istess suċċess ma kienx daqstant fil-qasam soċjali. U aħna qed naraw illi s-sistemi ekonomiċi illi aħna imdorrijin bihom u aċċettajnihom bħala soluzzjonijiet ma ħadmux. Irridu naraw definitivament Ewropa illi tagħti importanza lill-qasam u l-aspetti soċjali daqskemm tagħti importanza lill-oqsma ekonomiċi. Jiena kaċċatur u nassab. U l-basnin ilu kont ħajjat il-ġon biex jiddefendina. Illum il-ġurnata ma jiddispjaċini xejn, ħareġ all-out għal-kaċċaturi u l-nassaba. Kemtu żamma magħna u għadu jitħabat sal-lum il-ġurnata għalina. Għamli kienet tgħix f'periklu kbir u li ma kienx għalija u għal-ġol li tħabatna ħafna għalija l-mami illum kieku mhux qiegħda tgħix magħna għax id-dar illum waqgħet u bnalla li kien ġol tħabatna ħafna l-ħawsig għalija l-mami għax issa qiegħda li nistab aħjar. U ngħidu ħafna proset il-ġol, il-ġem kien għalina wara darna. Stellini, kulħadd jaf li dilettanta kbira tan-nar, waħda minn ftit nisa li hawn ġo Malta. Dal-aħħar kellna ħafna trabil fil-kmamar u John kien wieħed mill-ewwel li naqabet għalina fuq il-kmamar tan-nar għax kieku aktar jingħalqu u naf li se jibqa' jaħdem fuq dan ix-xogħol ukoll. Nifhem li parti sostanzjali mill-ħin tiegħek u tal-bqija tat-tim Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew huwa il-kuntatt dirett man-nies. Qed jirriżultalkom minn dan il-kuntatt, x'qed jirriżultalkom? Qed jirriżultalkom nies illi qed iħossu li m'għandhomx għalfejn joħorġu jivvotaw fl-elezzjonijiet tas-6 ta' Ġunju li ġej? Iva, bla dubju ta' xejn. X'qed tiġbu? Jien naħseb il-problema hija illi ftul dawn l-aħħar snin il-Gvern Nazzjonalista ma tax affarijiet li huma tangibbli li jistgħu jħossu n-nies u jarawhom biex iħeġġuhom iħossuhom aktar mill-proċess tal-Ewropa. U nagħti żewġ eżempji. Hekk issaqsi il-kulħadd, il-kwalità tal-ħajja tiegħek, l-istandard tal-ħajja tiegħek. Dawn il-5 snin fejn marret? Kulħadd jgħidlek marret lura. Mela minn dak il-qasem għandek problema. Mbagħad għandek problema oħra. Għandek problema illi jekk inti tħares għall-affarijiet pereżempju ta' natura strutturali. Kif inbidel dal-pajjiż? Minimament. Hekk nieħdu Spanja pereżempju fl-ewwel 5 snin dawna kien lahom problema bit-toroq, ksowhom u bidlu is-sistema mill-lejl għan-nar biex jagħmlu l-isbaħ toroq fl-Ewropa. Ma x'għid dawn huma kienu issues li min-naħa tal-Gvern ġew indirizzat ħażin jew min-naħa tal-Ewropa li ġew indirizzat ħażin? Il-Gvern ma naħsibx li kellu l-abbiltà li jifhem kif iġib il-poplu Malti u Awċi jemmen illi huwa parti mill-proċess tal-Ewropa. Ma dan kien l-istess partit fil-Gvern li daħal lil Malta fl-Ewropa. Kif jista' jkun issa qed tiġi tgħidli li din il-mentalità Ewropea ma rnexxilux jittrasforma b'mod tanġibbli fil-moħħ tan-nies? Għalhekk tilefna x'il vot. Dik hija waħda mir-raġunijiet. Ir-raġunijiet li rebaħ l-elezzjoni fi 2003 kienet
prinċipalment l-Ewropa. L-elezzjoni li għadha kemm għaddiet kienet touch and go. Forsi fost dawk il-fetet li jista' jkun fis-6 ta' Ġunju ma jħorġux jivvutaw, jista' jkun hemm il-kaċċaturi, jista' jkun hemm in-nassaba, jista' jkun hemm ukoll il-ħaddiema tat-tarsinari. Dawn b'xi mod ieħor iħossu illi fl-aħħar snin ġew ingannati min-naħa tal-gvern. Il-mistoqsija tiegħi. Imma jekk ġew ingannati min-naħa tal-gvern, għaliex x'qed iżommhom milli joħorġu jivvutaw u jixtu l-vot tagħhom fin-naħa tal-Partit Laburista? Dawn in-nies huma mweġġajn. Huma mweġġajn għal żewġ raġunijiet. L-ewwel għax ġew ingannati, u mbagħad jew tilfu l-passatemp jew ix-xogħol. Mela f'daqqa waħda dawn sabu ruhom darhom mal-ħajt. Min-naħa l-oħra għaddejja kampanja sabiex ma nivvotawx. Mentri fir-realtà la kien il-Gvern Laburista li nnegozja it-trattat. La kien il-Gvern Laburista li b'xi mod jew ieħor ġab id-dry docks għalli jillu. Jiġifieri kważi likwida għal kollox. U naħseb huwa ħażin illi b'xi mod jew ieħor wieħed jipprova jara lil partiti politiċi kollha fl-istess bilanċ. 3 mistoqsijiet, 3 weġibiet kemm jista' jkunu fil-qosor. L-ewwel waħda, jekk Jonathan Montalta jiġi konfermat għal 5 snin li ġejjin, se tkun il-priorità politika tiegħek fih dan il-grupp tas-Soċjalisti Ewropej? Biex ma nitilfux l-identità tagħna. Bħal pereżempju? Aħna nafu illi pereżempju hemm in-numru ta' immigranti irregolari li qed jiġu f'pajjiżna b'xi wieħed jew ieħor ħajaffettwaw il-fabrik tas-soċjetà tagħna. Kwistjonijiet oħrajn, tradizzjonijiet Maltin, bħal festi, tradizzjonijiet bħal kaċċa l-insib, bħal karozzini, bħal lingwa Maltija, dawn huma kollha parti mill-identità tagħna. Kif tiddeskrivi l-bqija ta' sħabek fit-tim Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew? Tim formidabbli, tim leali u tim naħseb illi qed jaħdem bl-aktar mod trasparenti u nadif. Lil dawk il-Laburisti sa ċertu punt inseħħolhom hekk konvinti illi imma madankollu tħossu li fis-6 ta' Ġunju ta' xejn ser jħorġu jivvutaw. Għaliex finalment f'pajjiżna mhux ser jinbidel xejn. X'inhi t-tweġiba tiegħek? Jew x'inhu l-appell tiegħek? Ħajamlu l-ikbar żball. Għal dan huwa l-bidu biex il-Partit Laburista jasal għall-gvern. Nixtieq ngħidu li jien dejjem u jsibni warajh. Nixtieq ngħidlu li nħobbu ħafna u li dejjem edaw biex nissapportjah. Wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor. Fil-programm li jmiss se jkollna magħna lil Glenn Bedingfield. Jien ma fadalli xejn ngħidilkom li grazzi tal-segwejtuna insellmilkom.